Din hija sfortuna kbira għall-umanità. Kull persuna li nittintilef b'dan il-mod, bla dubju ta' xejn, f'kull kwalinkwe traċedja hija telfa l-umanità. Irrid nirringrazzja l-poplu Malti Għawċi li hawnhekk wara biħġaru s-solidarjetà. Dawn huma nies li laqas il-familji tagħhom ma jafu li ntilfu. U min jaf kemm iridu jdumu biex jirrealizzaw meta jibqgħu bla kuntatt li il-familjari tagħhom intilfu. Irrid nagħti ħar lis-CEO partikulari tal-Isptar Mater Dei, is-Sur Ivan Falzon, ta' din l-idea li ikonna din manifestazzjoni ta' solidarjetà. Ħalli l-poplu Malti Għawċi juri li mhux kulħadd dal-poplu huwa razzist jew inkella għandu xenofobja għalkemm forsi l-kummenti fuq il-blogs ta' ċertu nies l-iktar li qed jispikkaw. Imma l-aktar li tispikkaw huwa bla dubju s-solidarjetà tal-Maltin Għawċin. Grazzi eżis ħuti Maltin Għawċin ta' din it-turija ħalli turu li aħna poplu tas-sew ta' kuxjenza u ta' fibra minn valuri.